L-Evanġelista Luqa f'jum Pentekoste jgħidilna illi minħabba il-priedka tal-Apostlu Pietru illi xandar lil Ġesu bħala rixuxtat mill-mewt u bħala dak illi Alla ħattru biex ikun sit u mulej, irriżulta illi ikkonvertew ma' 3,000 ruħ. U jgħidilna speċifikament illi tagħmdu dakinhar stess u ddedikaw irwieħhom għat-tagħlim tal-Apostli u għax-xirka fi qsim il-ħobż u fit-talb. Dawn n-nies illi rrispondew bil-fidi għall-Evanġelju identifikaw lilhom infushom immedjatament mal-bqija tad-dixxipli u kienu lesti illi jgħixu l-ħajja Kristjana tagħhom magħhom il-koll flimkien. Il-Kristjan huwa msejjaħ biex jixxierek ma' aħwa oħra il għaliex hemmhekk ikun jista' jikber. Hemmhekk huwa l-ambjent għandu l-atmosfera xierqa sabiex jgħaddi l-qudiem fil-ħajja nisranija tiegħu. Alla jridna illi la darba aħna nħobbu lill-arus Ġesu, ridna wkoll li nħobbu lill-arusa tiegħu u ma nkunux mifruda mill-komunità tal-fidi imma aktarx nimpenjaw ruħna sabiex nkunu membri fidili, membri ħajjin fil-Knisja tiegħu. Iddedikaw irwieħhom għat-tagħlim tal-Apostli u għax-xirka fi qsim il-ħobż u t-talb. F'sentenza waħda Luqa jagħtina deskrizzjoni tal-ħajja komunitarja ta' dawn l-ewwel insara. Jgħidilna bażikament illi impenjaw ruhom sabiex jużaw il-mezzi tal-grazzja illi Alla ħalla għal dispożizzjoni tagħna. Dawn il-mezzi tal-grazzja kif inħobbu nsejħulhom illum Alla tagħhomna sabiex jibnina fil-fidi sabiex ngħaddu l-qudiem u minn trabi li għadhom kemm twieldu niżviluppaw fit-tfal, ġuvnotti u anke irġiel u nisa maturi fil-fidi. Il-bniedem imwaqqaf id-dnub jirċievi l-barkiet tas-salvazzjoni mill-funtana eterna tal-grazzja t'Alla. Alla huwa dejjem id-donatur, huwa dak li jagħti u jagħti b'miżura ġeneruża lill-uliedu. Ma jħallinix nieqsa imma ifornina jagħtina għal dispożizzjoni tagħna li inħaddmu dawn il-mezzi tal-grazzja. Tahomna minħabba il-merti ta' Ibnu Ġesu Kristu u dawn il-mezzi wkoll ikunu effettivi dejjem bl-operazzjoni tal-Ispiritu Santu. L-Ispiritu Santu li kapaċi u f'xi każijiet difatti jopera immedjatament fuq il-ruħ tal-midneb, però jara bħala xi ħaġa xierqa illi jintrabat l-aktar għall-użu ta' ċerti mezzi biex jikkomunikalna il-grazzja t'Alla. Allura din il-frażi li aħna nużaw il-mezzi tal-grazzja hija deskrizzjoni adatta ta' dawk l-istrumenti indikati fil-Bibbja biex wieħed jimmatura spiritwalment. Huma strumenti, huma mezzi. Jiġifieri jagħmlu ilna aktar faċli biex aħna ngħaddu l-qudiem. Biex nagħti eżempju, jien nista' nipproduċi xi mużika mingħajr strumenti, mingħajr mezzi ta' xejn. Nista' nsaffar, nista' ntabtab b'subajja fuq il-mejda. Però dik il-mużika tkun vera ħanidu hekk sempliċi u rudimentari. Jekk ikolli xi strument mużikali, ngħidu aħna xi pjanu jew violin u nkun kapaċi nitgħallem indoqqu, ovvjament, dak ħajservini bħala strument jew bħala mezz biex nipproduċi mużika armonjuża u sabiħa li taxxaq il-widna. Il-fatt li jkolli pjanu ma jfissirx illi jiena mużiċist. Il-pjanu qiegħed hemmhekk biex nużah,
jekk nitgħallem nużah, ovvjament se nipproduċi mużika tajba. Però hawn nies kif nafu li anke għandhom pjanu fis-salott tad-dar tagħhom, però dak il-pjanu qiegħed hemmhekk għaż-żina. Mhux qiegħed hemmhekk biex jintuża ma aktarx biex bħala ornament, bħala biċċa għamara. Ma rridux inħallu il-mezzi jew l-istrumenti tal-grazzja li Alla tagħna mingħajr ma nużawhom. Aħna msejħin biex nitgħallmu iva nużawhom baqal u fuq kollox nużawhom bil-fidi. Mhux billi niffissaw fuqhom imma bħala strumenti biex bihom aħna nersqu aktar lejn Alla, insiru aktar intimi fil-xirka tagħna ma' Sidna Ġesu Kristu. Però tajb allura nifhmu eżattament x'inhuma skont il-Bibbja dawn il-mezzi tal-grazzja. Naturalment il-xirka tal-Knisja, il-fatt li Alla jridna mill-ewwel ġurnata jekk huwa possibbli li ningħaqdu ma' kongregazzjoni lokali, ma' ġemgħa ta' Kristjani illi huma organizzati flimkien sabiex jagħtu qima lil Alla, sabiex jitolbu flimkien, sabiex isaħħu lil xulxin u jinkoraġġixxu lil xulxin għall-imħabba u l-għemil tajjeb. U allura din ix-xirka tal-Knisja, din il-komunjoni tal-fidili nistgħu nikkonsidrawha bħala l-mezz kbir tal-grazzja. Huwa l-mezz kbir. Ġesu jridna deċiżivament illi aħna ngħixu fil-kumpanija ma' Kristjani oħrajn, mhux maqtugħin għalina nfusna. Dik il-xirka tal-qaddisin kif insejħula bil-ħidma tal-Ispiritu Santu tintuża sabiex kull membru, kull qaddis, kull Kristjan ikun edifikat, ikun imsaħħaħ, ikun mibni fil-fidi u mhux jibqa' tarbija imma aktarx jimmatura. Hemmhekk naraw allura li Alla fil-erf u fit-tieba tiegħu irridna li l-koll flimkien bħala ġisem wieħed, il-ġisem mistiku ta' Kristu, ikun mibni, ikun imsaħħaħ, jgħaddi l-qudiem. Imbagħad ovvjament x'qed jiġri fix-xirka tal-Knisja, ix-xandir tal-kelma, l-amministrazzjoni taż-żewġ sagramenti illi ħallilna Sidna Ġesu, ċoe il-Magħmudija u l-ikla tal-mulej, il-Magħmudija fil-bidunet tal-ħajja Kristjana tagħna, li turi l-unjoni tagħna ma' Kristu, u l-ikla tal-mulej, il-komunjoni jew l-Ewkaristija li regolarment billi nipparteċipaw fija niftakru f'Sidna Ġesu Kristu u l-imħabba insuperabbli li urina meta taħajtu fuq is-salib għal maħfra ta' dnubietna. Dawn huma ċertament mezzi oħra ta' grazzja minn għandna x-xirka tal-Knisja ta' fejn isir it-tagħlim jew il-predikazzjoni tal-kelma tagħna fejn il-żewġ sagramenti huma imħaddma għat-tisħiħ tagħna u wkoll it-talb. It-talb komunitarju huwa mezz ieħor qawwi biex aħna navvanzaw il-qudiem. Dawn kollha mħaddma fih dan il-Knisja, fih dan il-kongregazzjoni, tajjeb u naħseb jiena storikament qatt ma kien hemm dubju serju illi dawn ċertament huma mezzi kbar tal-grazzja tagħna. Però mbagħad ukoll hemm attivitajiet oħra illi l-Kristjan regolarment iħaddem illi nistgħu wkoll jekk rridu inwessaw l-orizzonti tagħna, nistgħu nodduhom ukoll bħala mezzi ta' grazzja. Attivitajiet diversi illi iseħħu fost il-kongregazzjoni nistgħu wkoll ninkluduhom bħala mezzi u riżorsi li bihom nirċievu mingħand Alla l-grazzja tiegħu, ċoe l-abilità biex aħna navvanzaw il-qudiem. U allura iva l-qima illi tingħata mill-Knisja hija ċertament mezz ta' grazzja, mhux vera. Kif tħossok wara li l-ħadd
filgħodu wara il-funzjoni li inti kont konxjament fil-preżenza tAlla qed tisma' messaġġ minn għandu qed tipparteċipa fl-ikla tal-mulej, involvejt ruħek mal-bqija tal-aħwa fit-talb, smajt il-kelma tiegħu moqrija, din hija l-qima li aħna regolarment nagħtu lil Alla, illi ċertament issaħħaħna fil-fidi tagħna. Imma wkoll hemm ukoll id-dixxilpina fil-Knisja hux veru. Dixxilpina l-Knisja hija inkarigata biex nieħdu ħsieb xulxin. U allura jekk wieħed qiegħed jiżbalja gravament mingħajr ma jmindiema, sieħbu ħuh għandu javviċinah bl-umiltà u jipprova jiftaħlu għajnejh, jipprova iwiddbu, jipprova iġibu lura għat-triq it-tajba. Din hija l-użu tad-dixxilpina li aħna jimpurtana minn xulxin. U iva jekk nikkorreġu lil xulxin ħanagħmlu dak bi ħsieb tajjeb biex nirrestawraw lil xulxin. U inkomplu nissaħħu mingħajr ma nintelgħu. Allura għandna d-dixxilpina tal-Knisja, għandna loti wkoll, loti ta' parti mill-tħul finanzjarju tagħna, loti għall-missjonijiet, loti għall-manteniment tal-Ministeru Evanġeliku. Meta tagħti ir-riżultat, wieħed mir-riżultati sbieħ hija li qalbek titwessa', qalbek issir aktar ġeneruża lejn il-bżonnijiet ta' ħaddieħor, lejn batuti, lejn il-mitlufa li għadhom mingħajr ma twaslilhom l-Evanġelju. Hemm ukoll it-tħaddim tad-doni spiritwali. Alla ta' lil kull wieħed minn uliedu don jew doni spiritwali biex il-ġisem ta' Kristu jiffunzjona b'mod armonjuż. Hemm min għandu doni tat-tagħlim, tal-predikazzjoni, tal-kidba, hemm min għandu doni ta' qadi meta naqdu lil xulxin, anke f'affarijiet umli. Dan huwa wkoll mezz kif aħna nikbru bih. Imma wkoll hemm l-evanġeliżmu. Meta aħna nkunu żelużi biex ngħaddu l-Evanġelju lil ħaddieħor, lin nies mitlufa, dak l-involviment Alla jużah biex anke iqawwina fil-fidi tagħna. Kwalunkwe ministeru personali nistgħu nodduh dejjem jekk aħna se inwessaw il-definizzjoni tagħna ta' x'inhu mezz ta' grazzja nistgħu nodduh ukoll bħala mezz ta' grazzja. Il-mezzi tal-grazzja kapaċi jkunu setana u effettivi, però mhux f'infushom. Il-fatt li jiena qiegħed iddar u naqra kapitlu mill-Vanġelu ta' Mark ma jfissirx awtomatikament li jiena ħanissaħħa fil-fidi. Le, il-mezzi tal-grazzja rridu nużawhom sew. U l-Ispiritu Santu evidentament jopera bħal dejjem f'dawn it-tali attivitajiet biex jagħmel lilna u li talla aktar sinjuri fl-esperjenza tal-grazzja divina. Il-mezzi se huwa talb jew xirka jew qari tal-Iskrittura, dawn il-mezzi qatt m'għandhom ikunu maqtuwa la minn Kristu jew ar-ras tagħna u lanqas mill-operazzjoni setana tal-Ispirtu tiegħu. Il-Knisja ukoll taqdi rwol kruċjali bħala l-organu maħtur għal distribuzzjoni tal-barkiet tal-grazzja divina. Meta aħna qegħdin ngħixu u nesperjenzjaw il-fidi tagħna il-koll flimkien, hemmhekk nerġa' ninsisti hemm l-ambjent xieraq biex aħna nikbru. Fihom infushom però u weħidhom il-mezzi għajla huma effettivi. Jipproduċu riżultati spiritwali biss bil-ħidma effikaċi tal-Ispiritu Santu. Il-ħidma illi ta' bilħaq dawk il-mezzi isiru jiswewna, iħallu ġid spiritwali fil-ruħ tagħna. L-Ispiritu Santu jinqeda bihom biex iwettaq
l-għanijiet grazzjużi tiegħu skont ir-rieda sovrana tiegħu. L-Ispiritu Sant huwa sovran, jopera kif jogħġbu, meta jogħġbu u fuq min jogħġbu. Frattant aħna rridu nkunu disposti u għaqlin biżżejjed biex iva nersqu lejn dawn il-mezzi u nużawhom regolarment għaliex hemmhekk nkunu qegħdin proprjament fil-mogħdija tal-barka. Fil-mogħdija fejn aħna qegħdin nippretendu, qegħdin nistennew, qegħdin nantiċipaw barka mingħand Alla. La darba huwa wedna li aħna jekk infittxuh sewwa ta' bilħaq jippremjana. U allura m'hemm ebda konflitt bejn il-fidi f'Alla sovran u l-użu denju tal-mezzi maħtura. Ta' bilħaq Alla jużhom kif jogħġbu, però dawk il-mezzi maħtura huma l-mezzi li aħna regolarment jeħtieġ illi nużawhom jekk irridu niksbu barka mingħand Alla. Bħala Alla l-Ispirtu jogħġbu jaħdem meta, fejn u kif irid. Bl-użu tal-mezzi jew anke mingħajrhom. Frattant il-mezzi huma rikmandati lilna, rikmandati lil kull Kristjan minħabba l-fatt ovvju li Alla sovran jikkmandana nużawhom bil-għaqal. Jekk Alla ikkmandana allura jiena irid inkun dispost illi nużhom minn ġurnata għall-oħra. Allura tkun bluwa jekk aħna nkunu indifferenti jew jekk aħna inwarbu dawn il-mezzi tal-grazzja. Inkun niblaħ jekk nittrattom bħala purament aċċidentali, bħala bla sinifikati jew bla ebda importanza. Għajla naffordja nittraskurhom bla ma nsofri ħsara u telf. Fatti l-awtur J.C. Ryle jgħid propjament hekk. Ħaġa waħda essenzjali għal kobor fil-grazzja hija bżulija fl-użu ta' mezzi privati ta' grazzja. B'dawn nifhem mezzi li wieħed ikollu jinqeda bihom waħdu. Ħadd ma jista' jagħmilhom għalih. Hawnhekk Ryle qed jenfasizza illi kull Kristjan huwa finalment fl-aħħar mill-aħħar responsabbli għalih innifsu illi jikber. Ma nistax jiena nkun ta' għajnuna l ħadd ieħor jekk jiena nnifsi bqajt nagħnu fil-fidi. U allura Ryle ikompli jgħidilna ninkludi f'dawn il-mezzi tal-grazzja it-talb privat, il-qari privat tal-Iskrittura, il-meditazzjoni privata u l-autoeżaminazzjoni. Il-meditazzjoni privata hija li dak li tkun rajt mill-Iskrittura, se huwa salm jew kapitlu mill-Vanġelu, tajjeb hemmhekk inti tħalli lil ruħek tixxappab f'dik il-verità. Ħadd irrifletti fuq dak li qrajt. Mhux qrajt għalaqt il-ktieb u ġrejt il-barra. Imma se tibqa' tgawdi dik il-verità u tara kif tolqtok personalment. Kif nista' napplika din il-wiegħda jew għaliex totta li din it-theddida jew din it-twissija jew dal-kmandament qiegħed nobdih kif suppost u bi-spiritu kif suppost u koll l-autoeżaminazzjoni. L-autoeżaminazzjoni hija li jiena regolarment hawnhekk ma qegħdin ngħidu li nsiru morbidi fissati fuq nfusna u ħin kollu ħsibna biex nittawlu ġewwa, imma huwa tajjeb illi regolarment nara fejn qed infalli. Nara fejn qiegħed kull darba nidneb, pereżempju. Sabiex jiena nieħu passi ħalli noqtol id-dnub u l-virtujiet, il-frott tal-Ispirtu nagħtihom kull atmosfera tajba ħalli jikbru u jkunu evidenti fiha. Ryle kompli jgħidilna min ma jistinkax f'dawn l-oqsma ma jistax jippretendi li jagħmel progress. Min ma jistinkax allura jkun iddedikat bħalma għamlu d-dixxipli tal-bidu li ddedikaw irwieħhom, taw lilhom nfushom għax-xirka tal-Apostli, għal sim il-ħobs u għat-talb u għall-kelma. Hemmhekk naraw ċerta
impenn, ċerta dedikazzjoni li mingħajrha ċertament ma nistgħux nikbru. Jekk min ma jistinkax f'dawn l-oqsma ma jistax jippretendi li jagħmel progress. Hawn huma l-għeruq tal-Kristjaneżmu veru. Żbalja hawn u tiżbalja tul it-triq kollha jgħidilna. Daqshekk huwa importanti il-mezzi tal-grazzja, għaliex il-mezzi tal-grazzja l-Ispiritu Santu jogħġbu jużhom sabiex javvanzana l quddiem. U din hija x-xewqa ta' kull Kristjan ġenwin illi ma nibqgħux trabi. Pietru jgħidilna imma ikbru fil-grazzja u fit-tarif ta' Sidna Ġesu Kristu. Hemm bżonn li nikbru, hemm bżonn li nsiru dawl jiddi aktar fid-dlamijiet. Bil-mezzi tal-grazzja moħħi jitjieb, moħħi jissaħħaħ, il-mentalità tiegħi tibda tinbidel aktar ma jiena nirrifletti fuq l-Iskrittura, fuq il-kontenut tagħha, aktar ma nibqax naħsibha kif taħsibha d-dinja mitlufa. Bil-mezzi qalbi titqanqal. Mhux vera, il-qalb tkun elevata il fuq, il-qalb tistejqer, tkun rianimata, tieħu ċertu enerġija ġdida. Bil-mezzi wkoll nikseb barkiet spiritwali. Dik il-xirka ħelwa, dik ix-xirka intima mal-Missier, mal-Iben u mal-Ispiritu Santu ċertament nesperjenzjawha jekk mexjin f'dawn fil-mogħdija tal-mezzi tal-grazzja. Alla mela tagħhomna dawn il-mezzi bħala il-vjali, l-avenues, it-triq ordinarja li bihom iwasslilna il-grazzja tiegħu, it-tisħiħ li tant għandna bżonn għar-ruħ tagħna. Tajjeb jgħidha John Trapp meta kiteb illi il-mezzi la għandi nafda fihom u lanqas iwarrabhom. M'għandix iwarrabhom ċertament għax Alla jikkmandahom illi nużhom. Imma lanqas għandi nafda fihom il għaliex weħidhom mingħajr il-barka tal-Ispiritu Santu u l-operazzjoni tiegħu f'ruħi ċertament nibqa' fejn jien. U allura qegħdin nużawhom dawn il-mezzi tal-grazzja. Qegħdin nużawhom minn ġurnata għall-oħra. Bħalma nieklu kuljum u nħasslu kuljum għas-saħħa fiżika tagħna u nagħmlu l-eżerċizzju kuljum u nieħdu ħsieb li nieħdu arja friska kuljum, hekk ukoll il-mezz tal-grazzja. Jekk aħna rridu r-ruħ tagħna tkun invigorata, tkun imqawwija, tkun iffortifikata biex nagħmlu ħwejjeġ kbar għal Alla. M'għandniex niddisprezzaw dak li tagħna Alla. Alla li tagħna dawn il-mezzi għandna rroddu l-ħajra għalihom u iva għandna nieħdu ħsieb illi tul ħajjitna nużawhom. Għaliex bihom Alla jogħġbu jaħdem fina. Kif jgħidilna l-Apostlu Pawlu, ħadmu s-salvazzjoni tagħkom bil-biża' u trejt. Għaliex huwa Alla li qiegħed jaħdem fikom sew ir-rieda kif ukoll l-emil skont kif jogħġob lilu. Amen.